3 persuni nżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrihom, fosthom li weġġaw gravi raġel f'ħoldab li seħħ il-ġimgħa li għadda f'ħanut tad-deb fiż-Żurieq li ma' raġel spiċċa jissilet għal ħajtu. It-3 akkużati huma żewġ irġiel Marokkini, Zuhir Adumi ta' 27 sena illi jgħix ta' Sliema u Mohammed Anas Bulam ta' 37 sena residenti ħaż-Żebbuġ u Donna Borġ Xiberras ta' 29 sena. Fil-bidu tas-seduta f'awla numru 12 kien hemm kommozzjoni sħiħa hekk kif waħda mill-akkużati Donna Borġ Xiberras deret ħeb għal akkużat ieħor. Kien hawn meta l-pulizija kellha tintervjeni fejn ħarġet wieħed mill-akkużati barra mill-awla għal xi ħin sakemm kompliet is-seduta. Quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo l-prosekuzzjoni spjegat li waqt li kienet għaddejja l-investigazzjoni biex jinstabu dawn it-3 ħallelin, il-pulizija ċċekkjat il-kameras tas-sigurtà sabiex ikunu identifikati it-3 akkużati. Ma kien hemm ebda talba mill-avukati difensuri għal ħelsien mill-arrest tal-akkużati. Bil-qorti titlob biex ikun hemm ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. It-3 persuni kienu akkużati li l-ġimgħa li għadda għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija wettqu ħolda f'ħanut tad-deb fiż-Żurieq fejn sfortunatament raġel ta' 67 sena mill-Fgura spiċċa sofra ġrieħi serji u spiċċa l-isptar jissilet għal ħajtu. Skont informazzjoni maħruġa mill-pulizija l-ħallelin rabtu lir-raġel, serqu diversi oġġetti u nexxielhom jaħarbu mill-post. Meta waslu l-pulizija huma sabu l-bib tal-ħanut imsakkar, madankollu minn barra setgħu jaraw li l-vittma marbut u miksi bid-demm kaġun tal-ġrieħi illi sofra. It-3 akkużati kienu arrestati l-ħadd li għadda wara li kienu qed jistaħbew f'binja abbandonata f'Ta' Sliema.